fit-8 ta' Ġunju oħroġ ivvota u ibgħat messaġġ illi għalik l-impunità trid tieqaf u trid politiċi onesti, politiċi ta' veru, politiċi li jifmuk u li jistgħu ikunu il-vuċi tiegħek. Kien dan li qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt attività politika li saret dolodu fi ġnien l-istazzjon Birkirkara fejn indirizza bosta temi kurrenti li qed jaffettwaw lis-soċjetà Maltija u bħala parti miż-żjarat li qed jagħmel Bernard Grech kull nhar ta' Ħadd biex jiltaqa' ma' residenti f'lokalitajiet differenti. Bernard Grech qal kif 21 sena wara li dħalna fl-Unjoni Ewropea din għadha tagħti lura ħafna l-Gżejjer Maltin Unjoni Ewropea li tat valur b'saħħtu lil pajjiżna. Bernard Grech qal li l-futur ta' dan il-pajjiż, il-persuni li wieħed jażel fil-lokalità tiegħu u biex dawk li jirrappreżentawna fil-Parlament jgħażla f'idejn kull Malti Wawċi. U qal li din id-deċiżjoni tista' tittieħed fit-8 ta' Ġunju billi kull individwu joħroġ jivvota sabiex juri li jrid politiċi onesti u li jistgħu jkunu l-vuċi tiegħek. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla jgħid li huwa se jibqa' hemm flimkien mal-membri kollha tal-partit biex jassigura li l-poplu Malti Wawċi jieħu dak li hu tiegħu bidritt. U għamel referenza l-inkjesta pubblika ta' Jean Paul Sofia fejn qal li l-ebda intimidazzjoni, aljenazzjoni jew attakki mhux se jwaqfuh milli jkun ittarkas sewwa. Rida politika tissarraf fl-infurzar tal-liġijiet billi l-entitajiet pubbliċi isimgħu għadi jingħataw il-mezzi u n-nies sabiex dan ikun jista' isir. Mela Roberta Bela Nutli id-dur fuq min kien qiegħed imexxi l-entitajiet pubbliċi jekk int u sħabek il-ministri ma għamiltux dak kollu biex tagħtu lodda lil dawn l-entitajiet biex jagħmlu xogħolhom. Inti u sħabek il-ministri responsabbli. Quddiem dan kollu Bernard Grech qal li hu mhux se jkun qed iħalli lill-poplu Malti Wawċi ibati minn dak li gvern ta' qabel jonqos milli jagħmel f'kull settur f'pajjiżna, fosthom dawk b'rabta mal-kostruzzjoni u l-għolli tal-ħajja. Ser inkunu u ser nibqgħu nkunu il-vuċi għall-vulnerabbli. U ser nagħtu vuċi u se nkomplu naħdmu kif tajna vuċi u ħdimna u tajna s-soluzzjonijiet fejn tidħol l-għoli tal-ħajja. X'qed jagħmel il-gvern fuq l-għoli tal-ħajja? Xejn! Assolutament xejn! Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla li wieħed irid ikun sensittiv għal dak li qed iħossu n-nies xi ħaġa li żgur mhux forsi mhux qed jagħmilha Roberta Bela u sħabu. Kif tista' tkun sensittiv jekk inti qiegħed magħluq fit-torri tal-Lavorju? Kif tista' tifhem xi jfisser li mat-tielet ġimgħa spiċċatlek il-pensjoni? Kif tista' tifhem li sat-tielet ġimgħa hawn min spiċċatlu l-paga? Int ma tistax tifhimhom lin-nies għax int m'intix qed tgħix it-tbatijiet tan-nies. Chris Simmamo għal Net News.